Għalkemm tkun taf li l-mewt qiegħda wara l-bieb, l-omm qatt ma tista' taċċetta li titfen lil-bina. Din hija realtà kiefra li għexet Grace Desira fl-aħħar xhur, omm li ma beżgħetx itterraq wara bina fit-tbatija. Għalija u għall-familta jum id-duluri jimmarka l-mument meta ħajjithom inbidlet mill-lejl għan-nar. B'qalb minfuda b'sejf in-niket wara t-telfa ta' bina f'qasir il-Omor il-ġimgħa li għaddiet, Grace tispjega kif kollox beda bid-benġila fuq ġisem bina Dustin li mar mal-ewwel għand it-tabib u ħadd testijiet tad-demm. Għallu jekk jgħaddu 3 ijiem ma nkellmekx, sinja li m'hemm xejn. Imma fil-ġurnata tad-duluri ċempillu fuq ix-xogħol, għal f'xi 3 għallu Dustin għallu kif tispiċċa mix-xogħol ejja għax hemm bżonn nikellmek nara. Bidejna minn hemmhekk morna l-outpatient u mill-outpatient bqajna għaddejn inkaxxu sena sa ma miet. Għal Grace, dulur kien kull mument li rat lil-bina jbati u ma setet tagħmillu xejn biex tfejqu meta fl-aħħar sena spiċċa priġunier f'ġismu stess. Kemm fiha problemi l-ħajja, però l-ar meta tieħu aħbar ta' Mart. Ix-xokk inti li ħatieħu tibidel ħajtek u laqas tkun taf kif qed tgħix. Għax xokk. Grace qalet li qatt ma stenniet li bina seta' jħalli din id-dinja daqshekk malajr u sqanqasu hekk kif sal-aħħar nifs baqa' determinat li jkompli bħajtu. Hija ġo sodda l-Ingilterra u xorta applika biex imur jagħmel kors l-Università. Jiġifieri tant kien deċiż li hu miskin se jgħaddilu. Kont inħallih kull ma jitkellem għal xi ħaġa kont inkompli miegħu. Għal kont ngħid erħilu jiena naf li ma kienx daqshekk li se jasal dawn l-affarijiet. Imma ħallejtu ħallas u kollox u ħallejtu jagħmilha. Dustin ħalla din id-dinja fl-età ta' 31 sena fit-13 ta' Marzu u fost dawk li ħalla warajh hemm martu Marija u ibnu iċkejken Jack ta' 2 sentejn. U ħala ħar nifsijiet ta' ħajtu f'appartament ta' Putinu f'Londra imdawwar b'dawk l-aktar qrib tiegħu. Għalkemm inti qed tistenna l-mewt l-omm qatt ma ħadd taċċetta li titfen il-liben. Dik hija d-duluri. Id-duluri meta l-omm għandek il-libnek tifhem iġġor pena bħal dik. Għalkemm iju familta għaddejjin minn mumenti ta' sofferenzi u imrar, Grace stqarret li jom qatt ma tista' tinsa lil-bina u żgur li se jibqa' jgħix f'Iċkejken Jack biex l-istorja ta' din l-omm turi li kulħadd għandu salib xjerfa u li r-relikwa tal-Kalvarju qiegħda f'kull wieħed u waħda minnha.